L-impjant tal-Wayser f'Marsa Skala żied il-ħidma tiegħu fir-riċiklaġġ tal-ħġieġ permezz ta' sorting line ġdida li mistennija tirkupra madwar 45 miljun fl-ixkun tal-ħġieġ fis-sena. Barra minn hekk din il-linja ser tkun qed ittejjeb l-effiċjenza bir-riżultat aħħari ikun dak li l-materjal riċiklat ikun ta' kwalità għolja li kapaċi jġib prezz aħjar fis-suq. Il-linja li tqassam il-ħġieġ li jidħol manwalment ser tkun qed tagħmilha aktar faċli biex jiġi separat il-ħġieġ abjad minn dak tal-kulur, filwaqt li jitneħħew kwalunkwe kontaminanti bħal tappijiet u għotjien. Uffiċjal fih dan l-impjant, Gregory Fenek, spjega kif minkejja li l-makkinarju inġib minn impjanti oħra dan kien aġġustat għal kriterji tal-impjant f'pajjiżna mill-ħaddiema tal-Wayserv stess. Dan ħadnieh minn affarijiet riċiklati li użajna kienu ġa impjanti oħrajn qabel, irranġajnihom, wessajnihom, għamilna struttura ġdida aħna kollox iddiżinjat in-house hawnhekk, anke bħala electrical kollox in-house bil-starters tal-muturi kollox, bin-nistana kemm jista' jkun. Il-kap eżekuttiv tal-Wayserv, Richard Bilokka, sqar kif kien permezz tal-kampanja ħġieġ nadif ħġieġ riċiklat li żdied l-ammont ta' ħġieġ li l-Wayserv bdiet tirċievi. Dan wassal biex madwar 99% tal-ħġieġ li jasal mill-pubbliku ikun nadif. Bilokka tenna kif issa dan il-materjal riċiklat ser jinbih fis-swieq internazzjonali filwaqt li kompla jħeġġeġ lil pubbliku jissepara l-iskart b'mod responsabbli. Dan il-ħġieġ issa ħajmur fis-suq internazzjonali u sa jattira prezzijiet aħjar u anka iservi użi aħjar. Minn hawnhekk inkomplu nagħmlu appell lin-nies biex ikomplu isistu fejn jidħol is-separazzjoni tal-iskart u nirringrazzjaw ukoll il-ħaddiema li qed jagħmlu xogħol kbir. Il-Ministru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aron Farrugia tenna l-impenn tal-Gvern li ħajilħaq il-miri ambjentali internazzjonali li għandu pajjiżna. Se ntejbu l-kwalità ta' 8,000 tunnata ħġieġ li jidħol fis-sena biex bekk jista' jinbih bi prezz aħjar fis-swieq internazzjonali. Se nkomplu naħdmu permezz ħaddiema tagħna biex noqorbu lejn il-miri internazzjonali li għandna.